Il-Ministru Laburista Rodrik Galdes ikkonferma l-istorja tal-ġurnal Times of Malta, ċoe li xtara penthouse f'Għawdex bil-garaxx u bl-arja b'kollox għal prezz ta' 140,000 euro. Dan ħareġ wara li l-ġurnal ta' Times of Malta żvela kif il-Ministru riserva din il-proprjetà lura fl-2021 fil-fażi ta' qabel il-kostruzzjoni. Iżda il-kuntratt ġie ffirmat dis-sena. Il-penthouse tinsab f'kumpless f'Ħalgelmus fir-Raba ta' Għawdex li ma' kumpless qed jinbena minn Joseph Portelli u Marka Ġus. Intant il-ġurnal Times of Malta rrimarka l-fatt li l-Prim Ministru Robert Abela qed ikompli bil-assi tiegħu u tal-Ministri tiegħu dan hekk kif il-Gvern Laburista naqas milli jippubblika l-assi tal-membri tal-Gvern għal dawn l-aħħar snin u minkejja pressjoni kemm mill-Speaker tal-Parlament, mill-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika, il-Midja u anki l-Partit Nazzjonalista fost l-oħrajn, Robert Abela qed jibqa' jirrifjuta li jippubblika l-assi tiegħu u tal-membri tiegħu. Apparti minn hekk, it-Times qalet ukoll il-Ministru tal-Housing għandu bosta proprjetajiet fosthom f'Ħal-Qormi, Ħalloqa, fix-Xara, proprjetà fir-Renju Unit, biċċa art u dar f'Isqallija u proprjetà oħra fis-Siġġiewi. Intant il-ġurnal tkellem ma' rappreżentant tal-Ministru Galdes fuq il-fatt li l-prezz ta' 140,000 euro għal proprjetà bħal dik u fil-lokalità li qiegħda huwa wieħed ferm differenti u inqas mill-prezz fis-suq. Iżda min-naħa tal-Ministru dawn huma kollha attakki fuq Iżda skont il-Ministru dawn huma kollha attakki personali fuqu u baqa' jgħid li l-proprjetà inxtrat b'dan il-prezz minħabba li kienet għadha mhux mibnija, però xorta waħda qed ikomplu jiċċirkulaw bosta mistoqsijiet rigward il-prezz li l-penthouse f'Għawdex inxtrat bih mill-Ministru tal-Housing.